glorja lilek mulej. Nilqawkom iżiżaħwa Maltin u għawċin għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love, Malta. Kulħadd jitlob miegħi malajr. Iftħu bidnejkom sewwa għaliex nemmen li din il-kelma verament kull Kristjan għandu bżonn jismagħha. Kull Kristjan għandu bżonn jismagħha. U ismagħha sew, qarbila sew, wara ħanejdlek erġa' mur ismagħha għaliex jekk tismagħha u tirċivija u tifhimha ħatejnek tibqa' tgħix ħieles vittorjuż fuq l-iskemi tal-għadu. Amen? Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi. Miss Qadis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimni mulej illum. Permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, permezz tal-kelma tiegħek, u niddikjara li għattu għad iktar. Ma nerġa' nkun l-istess iktar. Spiritu Santu, għatini revelazzjoni, għatini illuminazzjoni tal-verità biex jina ngħix vittorjuż u rebbieħ niddomina fuq l-iskemi kollha tal-għadu f'isem Ġesu Kristu. Amen. Illejla jiena xtaqt inkellimkom u l-mulej mal-ewwel indikali fuq xi xandi nitkellem u forsi xi kultant dejt inħossni inni ma nitkellem fuq xi ħaġa bħal di u ġa wasal ħin ġa nitkellem, imma mhux daqshekk dettaljata. Dak li ngħidilkom illejla qatt ma tkellimt fuq dan is-suġġett b'daqshekk dettall. Illejla xtaqt naqsam magħkom kif inti taraf l-iskemi tal-għadu. Kif taraf u ħantikom punti. Ħantikom xi punti iktbuhom kif jiena u inti narfu l-iskemi tal-għadu. Halleluja. L-għadu nafu Ġwanni 10:10 ix-xitan jiġi biex jisraq, biex joqtol u biex ikisser. Id-demonju għandu għan biex ikissillek, joqtollok ħajtek u kull ħaġa li għandha x'taqsam ma' ħajtek. Number 1. Kif jopera id-demonju biex ikissillek ħajtek. Ħanibdew mill-punt li forsi xi wħud minna naħsbu l-iktar ovvju. L-ewwel punt iktbuha jekk intom qed tagħmlu xi punti biex inti wkoll tkun kapaċi taraf daw il-punti meta l-għadu jkun qed jaħdem biex joppressak, jattakkak, ikissillek ħajtek, ikissillek id-destin ta' ħajtek, jisraq minn ġo ħajtek, jizvijak, iqarraq bik. Number 1. L-ewwel skema tal-għadu hija attakk kontra il-ħsibijiet tiegħek. Din hija l-ewwel waħda. L-ewwel attakk li Alla jurina fi skrittura li l-għadu jġib kontra tiegħek hija jibdew minn ħsibijiet. Fil-ktieb tal-Proverbi titkellem ħafna kif il-bniedem għandu joqgħod attent mill-ħsibijiet tiegħu. Għaliex kif tispiċċa taħseb, ħad tispiċċa taġixxi. Ħad tispiċċa titkellem, ħad tispiċċa tagħmel deċiżjonijiet fuq dawn il-ħsibijiet. Isimgħuni aħwa, din għalkemm tinstema' ovvja, però mhix hekk ovvja. Ħanejdilkom kemm hija interessanti din il-ħaġa. Mela intom tafu li jiena nħobb it-toys. Sewwa? Però għalkemm nħobb it-toys u nħobb imur ġo ħanut tat-toys. Però l-iktar toys nħobb jiena huwa dawk il-Playmobil. Però forsi ħafna minnkom qatt mettilkom li nħobb il-karozzi wkoll. Però mhux daqs kemm inħobb il-Playmobil nħobbhom iktar. Sewwa? Allura jien meta kelli żgħar kon nġemma il-Matchbox, il-Hot Wheels, il-Yorkie jgħidulhom xejn. Yorkie. U kelli ħafna minn dawn il-karozzi, u għadhom għandi għalkemm għandi kaxxa minnhom ma nafx fejn għadha, irid insiba. Kelli kaxxa mimlija letterment u kollha fil-kaxxi. Illum min jaf kemm jiswew flus, għax kollox fil-kaxxi. Imma kont
għandi ftit karozzi fuq il-xkafef mal-Playmobil. Ma reċenti mort għand ħabib tiegħi, Pastor Vince. Kif dħalt fid-dar tiegħu dan jien, li qed jarani bħalissa, waqqani fid-nub. Xarru kaza pastor, waqqani fid-nub. Għax ġabni nżet għal-karozzi. U bdejt naħseb li naqla l-karozzi li għandi. U għandu karozzi, imma jien għandi ħafna iktar Playmobil minnu żgur. Imma x'għamilt? Għax wara nirrealizzajt, daqqa waħda bdejt kif taqbad dejt tilab mal-karozzi mhux nilab issa ġeġina biex nfarfarhom u noqgħod impoġġihom fuq xkaffa. Nammira, mhux nilab mhux noqgħod nagħmelhom vum vum vum. Mhux noqgħod nagħmel hekk. Għafolja llum spiċċajt sib li nnifsi nagħmel vum ta' hekk għax xtrajt minn fuq l-internet da trak. Vera sabiħ, da trak li ġor il-karozzi u bil-BMW, trak tal-BMW minn dawk it-trak li ġor il-karozzi, insomma. Imma sa, u jien għamilt da trak ta' warek bda għamilt d-baxxi ħak biex jitla l-karozzi, u għat namellek, u daqqa waħda tifem? U għat, da kif daqqa waħda jenet nilab bil-karozzi? Għalix rajt pastur ieħor iħobb il-karozzi. U da fis-subkonxi tiegħi daħħalli issa għalli għalla l-passjoni għal-karozzi. U bdejt ngħid ġo qalbi illallu bellu men. Kif in il-ħajja tara xi ħaġa u tibqa' fis-subkonxi tiegħek u tibda da bħal meta xi ħadd tisemmilek il-ġelat. Jew isemmilek xi steak, pepper steak, sizzling pepper steak. Halleluja. U f'daqqa waħda inti tmur id-dar tgħid, għandi aptit pepper steak, da x'kien? Għax il-pastor semmijielek. Għaliex, dawn huma għalhekk hekk jaħdmu r-riklami? Ix-xitan għandu r-riklami tiegħu. Għalhekk l-iskrittura tgħidlek oqgħod attent x'tara. Oqgħod attent x'tisma' għax tispiċċa taħseb fuqha. U tispiċċa taġixxi fuqha u tibda tixtri l-karozzi. Tibda tixtri l-Playmobil. Għaw ġewwet minnkom intom bdejtu tġemmaw il-Playmobil kemm tiġu River of Love. Għaliex? Għax aħna ninfluenzaw il-xixin. Issa toys mhumiex dnub, imma hekk jaħdem id-dnub. Hekk jaħdem id-dnub. Tisma' xi ħadd. Anka da. Klim ħażin, ċajt pastas. U f'daqqa waħda sib li jekk nifsek toħroġ xi kelma, dik min fejġin? Mhux jien. Jew taħseb mod, kif qed naħseb dawn l-affarijiet? Għaliex smaj daħlet xi ħaġa fik fis-subconscious tiegħek u moħħok beda jaħseb fuqha. Kemm hija powerful dil ħaġa ħwa. Għalhekk l-iskrittura minn cover sa cover il-mulej jgħidilna toqgħodu attenti fuq xiex taħsbu. U Filippini 4:8 tgħidlek fuq xi ġana naħsbu affajt qaddisa puri, tantegri li jibnuk, li jsaħħuk. Allura l-ewwel ħaġa max-xitan juża biex jaħkmek, biex ikissrek, biex jidħol f'ħajtek hija l-ħsibijiet. Oqgħodu attenti għaliex il-ħsibijiet jidru u jabda sek ma tistax tikkontrolla x'jgħaddi minn quddiem għajnejk jew x'jgħaddi minn taħt widnejk ħdej widnejk sa ċertu punt. Imma per eżempju, illum il-ġurnata social media m'hemm bżonn tkun qed tfittex xi ħaġa, ma l-ewwel titla'lek xi ħaġa. U inti tittgħix ħajja qaddisa. Imma titlalek xi stampa, xi storja, xi diska li daqqa waħda wara ftit tibda tħoss qed kantaħħa id-diska, dik kif kanta id-diska hija. Tifhem il-qawwa ta' x'tisma' toqgħod attent u x'tara għax ħajfet welek kif taħseb u eventwalment ħad tispiċċa taġixxi. Mela qogħdu attenti
Għodu attenti għax ix-xitan l-ewwel step li juża biex jidħol f'ħajtek hija l-ħsibijiet. Għalhekk kien wissi. U sakemm il-mulej sejjaħli ħanibqa' wissi ma tistax tagħmel ħbieb ma' nies li huma mimlin valenu kontra ħuk, kontra oħtok, kontra l-pastor. U le mhux ħaffettwani min għalik. Forget it. 1000% ħajaffettwak. U tkun għadek hawn u l-għadu diġà qalek minn hawn. Ħsibiet. U tkun paxxejt id-demonju u ma jkunx eżorċiżmu, ma jkunx satanizmu, ikun ħsieb li inti ġejt imwissi li Ġesu jwissi u tattenx tisma'. Tagħtix widen għal-gossip. Tagħtix widen għal min jitpalla fil-vojt. Ħallihom ipallaw fil-vojt. Ħadd qatt ma miet għax xi ħadd ieħor ħal-valenu. Ħallihom ta' bħex rasek. Jum il-ġudizzju ġej għal kulħadd u kulħadd min palla fil-vojt u xaret il-valenu u ċemplu lil dak u ċemplu lil ieħor u batu l-messaġġ il dak u batu lil ieħor biex jivvalenawhom kontra ħuh, kontra oħtu, kontra martu, kontra żewġa, kontra l-pastor. Aqta u għatihom ċanfira għala nobis fissem Ġesu Kristu. U blokkja. Għax once li daħal il-virus, now you became a carrier. Taqbdu xi ħaġa jew mhux taqbdu xi ħaġa? Amen. Halleluja. U jibdew jieħdu ħsibijiet. Tibda tiddubita lill-Alla. Ix-xitan ġejlek ukoll tiddubita s-sejħa tiegħek. Tibda tiddubita imma l-Bibja vera hija l-kelma tal-Alla. U ftit tibda tagħmel kompromessi. Ftit tiddubita x'hemm miktub fuqek u x'qal Alla fuqek. Ma kien hemmx violenza, ma kien hemm xejn ta' barra minn hawn, ma darux xjaten u demonji. Ħsieb. One thought. Kulħadd jgħid talba warajja, mulej, għatini l-erf tal-Ispiritu Santu u għejni ma nittollera l-ebda żerrija tiġi miżruha f'qalbi u ħsibijieti sew minn dak li nara u sew minn dak li nisma'. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Grazzi Ġesu. Ftakar f'Ġenesi kapitlu 3. Xitan. Tassew Alla qal. Il-Adam u Eva. Tassew Alla qallek hekk. One thought. Kemm iġġelek tiddubita x'qal Alla biss. Done. Not just you. A whole generation. Mux just int, ġenerazzjoni sħiħa. Umanità sħiħa. Xitan juża is-suġġerimenti. Juża xewqat tiegħek. Juża stampi. Juża l-kurzità. Smajt, x'ġaralhom dawk. Ma jimpurtanix, ma rridx inkun naf. Smajt x'ġaralu ġew tal-ħaxix. Ma jimpurtanix, ma rridx inkun naf. Il-kurzetta tal-Maltin, xi wħud minnhom ukoll Kristjani suppost. Iva x'ġa tassew mela mhux tab xejn dak li smaj, mela vera. U żejjin aktar. U x-xitan jara kideħ u jifraħ. Għax ħanajdlkom aħwa. Dawn huma strateġiji li x-xitan ipperfezzjona għal eluf ta' snin.
Dawn huma strateġiji li x-xitan jaf kif iwaqqa l-umanità. U mhux tista' tkun midluk bl-Ispirtu Santu? Jista' jkollok l-Ispirtu Santu Alla l-Missier li ben Ġesu Kristu l-anġel kollha jinvadulek ħajtek u jekk inti ma tismax minn dan il-prinċipju, inkluż jiena Gordon John Manxe, jiena u inti niġġarfu. Alleluja. Tentazzjoniet, mhux għax tentazzjoni ta' pornografija biss ta' tentazzjoniet biex jiġġielek taħseb differenti minn dak li Alla qal. Żomma f'moħħok. Kulħadd jgħidha warajja, tentazzjoni jiġġielek taħseb differenti minn dak li Alla qal. Moħħok hawn. Jekk ġelek taħsibha tiġa daħal. Mux qed ngħidlek li ma jistax joħroġ, imma tiġa defess dembu kif jgħidu bil-Malti. Infatti fit-tieni Korintin kapitlu 3 tgħidlek tagħtux lanqas bl-Ingliż nippreferija. Do not let even a foothold. Foothold jiġifieri għandek bieb inti. U ma tħalli xaq. Biżżejjed. M'hemm bżonn tiftaħlu l-bieb beraħ, biżżejjed dak. Don't even give the devil a foothold. Proteġi ħsibietek billi tipproteġi x'tisma' u x'tara. Trid tkun jiena u inti, mhux inti biss, kulħadd. Trid tkun verament dixxiplinat. Trid għaliex illum b'dinja elettronika u dinja ta' digitali minn kull imkien, minn kontinuament ibbombardjat, kontinuament. Il-kursita, għara ħanara di biss, mbagħad għara ħanara di biss, mbagħad għara ħanara biss. U għara ftit tinduna li fuq il-mobile kletzijat. U l-ħin għaddej u moħli. Għaxud minnkom kletzijat u għal-breakfast biss. Ta'mel kletzijat mal-mulej kull-jum. Min jaf kemm hawn nies jgħidu m'għandix ħin niġi għall-fellowship. River of Love idum bejwet ieħor setej. Ġieli ndumu iktar. U min għandu qalb għall-mulej jiġi jgħid lilla tiġi spiċċajna. Imħatra il-maġġoranza tagħkom tagħmluhom setej fuq mobile kull-jum. Tagħmelhom sawtej taqra l-Bibja. Biex jiena u inti nindunaw nqumu mir-raqda tagħna kif id-demonju qed jikkondizzjonalek kif taħseb u kif titkellem u kif taġixxi u kif tara l-affarijiet. Ejna mulej. Għaliex dak li qed nippritka lilkom huwa dak li wkoll jien irrid f'ħajti. Ma mhux ħassir każwalment. Trid tkun verament rett miegħek innifsek. Punt 2. Mela l-ewwel wieħed huwa ħsibijiet. Punt 2. Infiltrazzjoni. Ix-xitan jiġi biex jinfiltralek ħajtek. Ħsibijiet li issa daħlu jiġu repetuti tibda taħseb fuqhom. Sakemm dik il-ħsieb jiġi xi ħaġa regolari u familjari f'ħajtek. Jekk kif tkun taf li x-xitan infiltralek ħajtek, ċertu affarijiet li inti qabel ma kontx tittollera f'daqqa waħda qed tippermetti u tittollera. ċertu affarijiet li qabel kienu jdejquk f'daqqa waħda issa tgħidilhom normali daw. Bħad droga. U għajja xu daqra nifs waħda mux waħda bis. Jow bħal ikel. U għajja kulu l-kejk issa mux darba tiġi. Jumej wara, berda jtaġ ħatiħor. Jumej oħor wahra.
il-berda dannanna. Jumej oħra wara tax-xogħol. Jumej oħra konna x'imkien barra u hija mhux darba tiġi u tinnota li l-kek qed tiklu darbtej tliet darbiet darba darbit fil-ġimgħa u inta tinnota ma kif ma nistax nonqos. Nies li jridu jonqsu. Per eżempju, jien intaqma ħafna, inkluż pastors, all right? Jridu jonqsu. Imma jiklu l-ħaġin u l-ħobs fil-għaxija. U mhux darba, aħna mhux darba ngħixu. Jew kella għax ħriġna. Aħna l-pastors nintaqgħu ħafna nies. Sewwa, u niġu mistednin id-djar, u niġu mistednin restaurants, u dejjem ħadd xi ħaġa tispiċċa. U trid tkun dixxiplinat. U ħanejdlek, vera trid tkun dixxiplinat, għax pereżempju nista' Italija jiena wara l-preach, tex kemm ikolli ġuħ. Ikolli ħafna ġuħ wara l-piritka. Qed tifhmu, jiġifieri t-tentazzjoni tiegħek tkun ħafna kbar u jekk inti tiġi ppreżenta li burger li jiena dak il-ħin wara l-10 ta' filgħaxija ma rridx niekol, imma bil-ġuħ u inti kan għamek li t-tentazzjoni jiena kolta, kilta biex imbagħad mort id-dar, qatt nisawwar li nnifsi, jabbaħnan, dak miseket għal it-tort tiegħek. Mbagħad għaddek li fuq l-istonku għandi ħruta stonku wara, ma nistax norqod sa tlieta ta' filgħodu. Sewwa. Għaliex m'inhiex iddixxiplinat? U naf pastors li huma hekk, għaliex jien intaqa' ma' pastors. Illum il-ġurnata bil-grazzi tal-Alla u għall-glorja tal-hemm pastors taħti. U daw l-istess pastors li jiena nara huma taħti, l-istess ngħidilhom. Inti tonqos kemm ħaddum tikol pasta waġin u pasta waġin. Infiltra ġbejn. Inti x'tippreferi tara six-pack? Jew a family pack? Issa tħabbix rasek irqi, oħxon, medium, extra large, jekk għandek gristum, ħad tidħol xorta l-ġenna. Jekk jiġi rapture, xi wħud minnkom qabli, nispera ma jkunx qudiemkom noqgħod nibbuttak. Qed niċċajta. Naf li għax xi kultant insemmew dal-affarijiet. Imma ċertu aħwa li għandhom bżonn huwa dixxiplina. Naf li hawn min għandu komplikazzjonijiet, ma nafx. Jiena mhux għal dawk qed ngħid, imma għal min għandu nuqqas disċiplina, the Holy Spirit is getting your attention. Amen? Mhux kondanna, mhux kondizzjoni ta' kondanna, kwestjoni ta' disċiplina. Amen? Dak li ġi darba kien jibboderjak, daqqa waħda m'għadux jibboderjak issa. Jekk jiġi jikel tikol kollox. Jekk jiġi xtara sa xorta tara kollox. Jekk jiġi xtisma xorta jisma kollox. U bħalma tgħid f'Efesien kapitlu 4:27. Ix-xitan issa irnexxielu jidħol minn dik ix-xahar. U tajtu opportunità għalkemm kienet żgħira imissa tikber fik. Għada mhux kontroll totali ta' ħajtek. Sewwa? Għada biċċa. Għada biċċa. Imma titoqgħod attent. Fetħa żgħira li ġiet mogħtija liberalment. U x-xitan ma sforzakx tagħtilu, inti tajtilu fuq platt. Sewwa? Xi kultant ikun hemm issues fil-ħajja tagħna li fejn l-għadu qed jinfiltra għaliex ikun hemm issues fil-ħajja tiegħek li inti ma rreżolvejtx. Tfajthom taħt il-tapit kif jgħidu, ma rreżolvejtx. Allura kull darba li xi ħaġa jew xi ħadd timisa dik il-bottuna tisplodi. Sewwa, jew taqa' dawn, jew tiġi depress għax ma rriżolvejtix, ma faċċajtix. Allura x'qed jiġri? L-għadu qed jinfiltra. Qed iġġelek tagħmel kompromess, inkluż finanzjarment, moralment. Tispiċċa inti tiżola lilek innifsek, tinqata' rasek għax tibda tħossok ħażin. U ftit jispiċċa once li issa infiltra f'ħajtek u sar parti minn ħajtek issa mhux qed jittantak biss.
الأول كانت يتندى إسا تنفلترا إسا يات دخل إسا تفشي تيجي لك إسا الديشرنمنت يا كي تيجي كومبروميس تفهم دين الحاجة الديشرنمنت يا كيف تارى الأفاريد كيف تفهم الأربعة تيجي كومبروميس أمين اسمعوني يا أخوان الأول بيترو كابيتلو 5 أين أروى في يمكن دي أين أروى نستني كوتايكم أما أين أروى الأول بيترو 5 فيرس 8 هللويا تخليش الشيطان ينفلترالك حياتك بلا بدا موت نفكركم إذا صحوا للشيطان باتشنسيوس عنده الاترنتا قدامه يعرف فين يسير يعرف لمامش ما يستاش يبدل الرطة تيو allora l'unica ħaġa li jista' jagħmel huwa jieħu ruxmata rwieħ miegħu u jekk jista' jkun inkluż dawk li jsejħu Kristjani. L-ewwel Pietru 5:8 tgħidlek isma' kunu meqjusa wassu għax l-għadu tagħkom ix-xitan qisu l-jun jgħajjad idur jfittex lil min sa jibla ħajprova lili u lilek jibilek b'xi mod. قط attent eżi saħwa. Ix-xitan x'qed ifittex? Qed ifittex aċċess biex jidħol u jinfiltra. U issa qiegħed fuq ġewwa. Punt 3. Loġieħ. Dak li jgħidulu bl-Ingliż affliction. X'in il-kelma affliction bil-Malti? Meta xi ħadd qed jiġi afflitt bil-Malti? Mifni. Meta tiġi mifni. L-ewwel tentazzjoni. Issa infiltrazzjoni, issa t-tielet pass tal-għadu huwa li jifnik. Jajjik. Jikkawżalek uġieħ. Jikkawżalek sfidi. Toqol. Tħossok imtaqqal. Tħossok ippersekwitat. Mux għax inti Kristjan minn xi ħadd li ma jemminx fi Kristu, ippersekwitat ġo darek, ġo ħajtek, ġo ħsibietek. U xiġri meta inti tibda tiġi mifni. Meta inti tkun mifni bl-Ingliż afflicted, tibda tinduna bniedem kif jaġixxi. Mara raġel kif jaġixxu. Jaġixxu differenti meta jerġgħu ċertu ċirkustanzi fil-ħajja tiegħek u tennetom. They are responding fuq dak li ħallew jidħol. Qed tirrispondi minflok issa tirrispondi mill-karattru ta' Kristu li issa ħanitkellmu fuq għall-pasta wara. Tibda tirrispondi mill-esperjenzi, mill-karnalità, mill-weġġat, mill-kompromessi li inti tollerajt minħabba is-setbacks li kellek li l-għadu qed ipoġġi fuqek, pressjoni tibda tara anka l-affarijiet madwarek jaqgħu bl-Ingliż collapsing. Tibda tħossok għajjejt ġbajt tiġġieled. Tibda tara affarijiet isek għal xi tiġġieled jerġa' jiġi l-istess. Tibda tara r-relazzjoni tiegħek jitfarku madwarek. Saħtek kontinwament attakkata. Tfiq minn xi ħaġa u terġa' jaqbdek xi ħaġa oħra. Jew minn għalik tfiq mbagħad wara ftit jerġa' jaqbdek l-istess ħaġa. Ix-xitan qed jifnik biex jgħajjik biex jibilak. U għalkemm xi wħud minna ħafna drabi nduru lej modi naturali biex infittxu għajnuna u hemm lok għal modi naturali jekk hux tabib, jekk hux psikjatri jew psikologu jew counselor. Hemm lok. Ma fl-aħħar mill-aħħar is-soluzzjoni tinsab biss b'Ġesu Kristu. U li inti tikkoopera mal-kelma tiegħu. Fil-ktieb ta' Luqa, kapitlu 13, minn vers 10 sa 17, kien hemm
kien hemm waħda mara li Ġesu jgħidilha li kienet mifnija, bound bix-xitan. Maħkuba. Għal kemm 18 sena nsekun għandha gunija. Għal 18 sena sħaħ kienet maħkuma mifnija bid-demonju. Il-Bibja tgħidlek li fitxet ħafna tobba. Kull rispett lejn tobba. Fil-familja tiegħi għandi nies li jaħdmu fil-mediċina u nafri ħafna minnhom ħobbu lill-Alla u anke parti minn dil-familja. Però anke jekk xi mod taħdem il-mediċina hija soluzzjoni temporanja. Ġie Ġesu fuq ix-xena u ħallisha u x'għamel? Ħallisha u bl-Ingliż made her whole. Għamilha sħiħa. Biex kienet bl-Ingliż with what she was bent over by Satan. Ix-xitan jiġi biex jifnik. Jajjik. Jaqtelek qalbek. Mela, għod attent it-tentazzjonijiet li jiġu qudiem għajnejk qudiem widnejk biex jidħlu. Għod attent once li issa infiltra it-tieni jifnik, afflict you. Din it-tielet waħda hija affliction. It-tielet waħda. Għod attent li għaliex ċertu affarijiet isimgħu nieħu. Moħħkom għaw eżaħwa Maltin u għawċin u intom li tħobbu Kristu. ħafna jipprovaw jisolvu problemi spirituali b'modi naturali. Din il-mara provat issolvi l-problema tagħha bit-tobba u l-Bibja tgħidlek ġabuha brok. Anzi, saretar. Ħanejlek, il-fatt inti se tkun marida u sinjura, dik kienet marida u brok. Bil-forsa saretar. Apparti f'kultura bħal dik saret xi ħadd li tiġi mżebilħa u mwarba. Ħanejluha maħwa. Ħafna Kristjani din ukoll jagħmluha. Naqru ġieħ ħammur għand it-tabib l-ewwel ħaġa. Le, l-ewwel ma titmur għand Ġesu sorry. Ħanejt xi ħaġa li ħanġilkom minnkom tħossukom skomdu u I am gonna do it with love, but I will not compromise this truth. First you go to Jesus, ma ġbajċ tonfoq flus, ma tobba. Meta tmur għand tabib, x'inhu l-inqas prezz li tik? X'inhu l-inqas prezz li jitolbok tabib? Ejduli kemm jiċċarġak l-inqas visit. 10-15 euros. Ma ħafna Kristjani la jitfgħu 10 u laqqas 15 euro offering. U Ġesu salvhom fejjaqhom u ħalishom. Imma tabib, God bless tobba ta', imma tabib li lilek as-saċ ma solvilek xejn. Għax there's a big difference between healing and curing. Meta jiena tintik mediċina u ngassal Alla l-mediċina għax hemm lok għalija. Imma għaliex l-ewwel bħala Kristjan ma ddux l-ewwel lej Kristu. Hawnhekk għandna din l-oħta hawnhekk ara ners. Jiġifieri żgur kienet taf x'inhi tajt. Illejla fakkarni ħanoħodlok ir-recording tat-testimonanza tiegħek. U ġieħ ma ġismek, nefaħlek ġismek u ners di, jiġifieri żgur l-ewwel ħsib ġik, ħammur għand it-tabib mhux vera. Ma f'daqqa waħda x'għamlet. Se nafti, jien għandi l-awtorità f'Ġesu. Għaliex mhux ħammur għand Ġesu l-ewwel. Milli qabel mara għand it-tabib. Sewwa. Talbet, ħadet awtorità, ġisimha beda jintefaħ u ftit sekondi fiqet. Mela apparti li tat glorja lill-Alla, apparti li ma paxxitx lill-għadu, il-flus ma ntmissewx. Ħadd ma jgerger kemm jonfqu flus u ma jfiqux. Mela Kristjan, issa għamel int. L-ewwel ħaġa m'għandek tagħmel li jkollok naqra sintomu. Ejja morret it-tabib. Imma mhux aqwa tal-gvern dak b'xejn. Għasiku anke kieku b'xejn, anzi anke ħalsek hu.
L-ewwel Ġesu. Fl-Amerika jgħidulhom practitioners. Ngħidlek għaliex? Because they practice on you. L-ewwel Ġesu. Mela tabib mediċina u ruxma ta' spejjeż. U jekk intom tindunaw, ħafna jħallsu fil-mediċina, ħafna iktar mid-deċma u l-offerta b'kollox. Are we okay, boys and girls? Issa jekk għandek bżonn tmur l-isptar, għandek bżonn tieħu mediċina, number one, tibbażax ħajtek fuqha. Ejdlu mulej, jekk għandu dil-mediċina, xorta ħanitlu fuq dil-mediċina. ħataħdem kif għandha taħdem u fi Jesu Kristu mhux ħaddependi ħajti kollha fuqha. Amen, ħalli tkun xi ħaġa temporanja għal xi ħaġa aħjar. Amen, l-aħjar hija Jesus way. Amen. Issa min ma jaqbilx, tħabbil x'rasek hawn fuq ġidek kollha fuq il-mediċina fuq it-tobat. It's your life, you call the shots. Hallelujah. Amen. Imma bħalma qal Ġoswe, jien u d-dar tiegħi aħna naqdu lil-mulej. As for me and my house, we will serve the Lord, who is our Savior, who our God, and He's our healer, our provider, and our protector. Hallelujah! Thank you, Jesus. He is our everything. Punt 4. Nfakkarkom li meta l-għadu jiġi biex jaksek jifnik, mhux għax ma tidirx fl-ispirtu bil-fors hija problema naturali, jidru l-effetti tad-dinja spirituali fuq ġismek anyway. Ħajdu naturali. Għalhekk l-ewwel m'għandek tagħmel tindirizzhom bil-qawwa tal-mulej. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Biex imbagħad għandek Kristjani jibdew jgħidu għax Alla abbandonani, għax Alla ma jifhimnix, għax Alla ma jismanix, u għal xejn nitlob, u għal xejn nagħti, u għal xejn nsub. U inti tkun qed taqbel mal-għadu. Never. Be careful what you say. Because what you say, you either agree with what God says or with what the devil says. Amen. Punt 4. Mela, tentazzjoni, infiltrazzjoni, jifnik. Punt 4. Oppressjoni. Issa l-problema u l-ġieħ mhux iktar issa biss fuq ġewwa, imma wkoll qed tħossha minn barra. Qed tħossha minn barra. Tħoss it-toqol, tħossok oppress. Xi ħaġa interessanti li kważi kull persuna li jiena nitlob minnhom magħhom meta jagħtu ħajthom il-Ġesu, jew jinħelsu minn xi xitan jew spiritu, il-frażi l-iktar waħda komuni, kemm inħossni ħafif issa. Għaliex? Il-kelma toqol tfisser inti tiġi oppress, jew kelma oppressjoni tfisser li inti tiġi hemm xi ħaġa tafas fuqek. Do you understand? Mela issa x'qed jagħmel id-demonju? Jiġi u joppressak. To press upon you. Tibda tħossok imtaqal burdened. Tibda tħossok qalbek tqila, heavy heart. Tibda tħossok diffiċli titlob. Ħanejlek aħwa. Jekk jaqtalek it-talb id-demonju, jaqtalek il-komunizzjoni tiegħek mella. Il-paċi tibda titlaq. Tisparixxi. Anzi ssibek diffiċli biex tispaċ biex ikollok il-paċi f'qalbek. Li tobdi dak li huwa bażiku. Li taqra l-Bibja hija bażiku. Li titlob hija bażiku. Li tfaħħar l-Alla hija bażiku. Ma meta tiġi oppress, tibda tħossok diffiċli m'għandekx xi titlob. M'għandekx xi titlaq taqra l-Bibja. M'għandekx xi tiġi l-fellowship. U tibda x-xitan jibda jażolak. Jibda jeżolak. Dawn ma l-iskemi tad-demonju. Għod attent. U għal-kemm inti tgħid kemm jgħidu li din nies? Inħobbu l-mulej imma naf.
U xorta, nemmen, pastor, nemmen. Minti tħoss dik il-pressjoni fuqek. U ma tistax tifhem għaliex u kif. Issa hawnhekk jekk inti qed tiġi oppress, moħħkom hawn. Hawnhekk id-dnub sar il-pattern ta' ħajtek. Għaliex? Għax issa dak li xi darba kont tobot sar komuni u qed isir repetittiv. U qed taqta' qalbek li inti qatt tista' tinħeles. Qatt kif jista' jiena ma nix ħan inħeles ta' minn din id-droga. Lejna minix ħan inħeles ta' minn din il-pornografija. Lejna minix ħan inħeles minn din ir-rabja. Kemm hawn nies jgħidu li għandi problema ta' rabja wara li jkunulhom ilhom snin twal fi Kristu. Ħanek x'għamilt, inhelek x'għamilt emmint il-gidba tad-demonju li m'intix ħadd inħeles. Tista' tinħeles. Grazzi Ġesu. Issa naqrawha fl-aħħar. Ġvanni 8:4-46. Meta Ġesu jeħilsek, tkun meħlus tas-sew. Ġesu ma jridx jagħmel half a job. Ġesu jrid jeħilsek totali. Temminx il-gidba tal-demonju. Jiena jekk ħammut bdil-marda. Tgħid ċekk. Iddikjara ċekk. Temminx dik il-gidba. Mhux vera. Kemm rajt nies jiġu trasformati quddiem għajnejja. Li deru każi impossibbli. Jiena ma nistax ninbidel għax hekk twilet. Għalhekk titwilet mill-ġdid. Għalhekk titwilet mill-ġdid. Jekk titwilet mill-ġdid, ma lissa kollox ġdid. Għaliex fl-art imweda ħaġġib dak li kien hemm l-Eġittu. La tħart l-imweda, issa idħol f'kollox dak li huwa mwedu għalik, imwiegħed għalik minn Alla. F'kollox. Amen. Issa kollox ġdid jekk tgħidilna l-Skrittura, Tinna Kontin 5:17. La issa persuna ġdida, issa da kollu li ġiwa ġdid. Il-qadim huwa għadda. Kollu għadda. Amen. U ċertu affarijiet, forsi ċertu aħwa tarhom għaw min jiddu bidak, imma vera Kristjan, jina nemmen li għaw vera Kristjani, vera jħobbu l-Alla, imma peress li jissa tiġu oppressi, u għaw fil-raba kategorija fejn tiġu oppressi, u x-xitana tiġġalhom jemnu li mhux vera huma Alla, ħanejdlek għaw xi ħadd għandek bżonn tismaħħa di, inti Alla. Alla jħobbok, Alla ma ċaħdekx, Alla ma warbekx, imma x-xitana tiġġelek temmen li inti bintix Alla. Il-fat li inti għed taħseb li bintix Alla u għed id-dispeċik, juri ċar li inti għedek Alla. U Alla ma tal-ekx. U għat ma ħajt-il-ek. Sa kem għadek ħaj, Alla mux ħaj reġettak. Bħalma darba għalli l-mulej nħobb dil-frazi. Darba l-mulej għalijak, għalli bnina mux għed nfittex l-inqas opportunità biex nikkondanna l-lulidi, jgħet nsib għed niprofa nfittex l-inqas opportunità biex l-lulidi nsalvaħu. Amen. Thank you, Jesus. Fil-ktib ta' Galatin kapitlu 5. Tejdinna mill-versi tassa 22. Li għal dawk li jimxu fil-spirtu, jiexu ħajja li l-ħilsa, ħajja libera, imma dawk li jgħatu ħajtom għal-ġisem. By the way, ħanejdilkom kelma kristjani ta' Malta kollha għawdex. Irrelevanti kum tonx kattolċi, protestanti, evangeliċi, ortodossi, intom xintom. Jekk inti tħobb il-Kristu dil-kelma jalik. Fl-ewwel fil-tieni Galatin kapitlu 5, vers 21-22, Pawlu jsejjaħ waħda mill-frott tal-ġisem huwa is-seħer, il-witchcraft. Ħafna jgħidu, u ekku vera, li l-witchcraft huwa xi ħaġa tad-demonju, meta jagħmlu xi seħer u xi seħta vera. Imma taf li hemm seħer tal-ġisem? Meta inti tiggossipja u xxeret il-valenu, taf x'inti tagħmel int qed tikkommetti, you are conjuring up a witchcraft on that person. Qed tiġġenera forma ta' seħħer fuq dik il-persuna. Għax issa influenzajt dik il-persuna kif jara ċertu affarijiet, kif jiddixxerni ċertu affarijiet, kif ħares lej persuna. Jekk lilek xi ħadd għallek xi ħaġa kontra aħuk, kontra oħtok, u minħabba li dawk qalulek
لا ما داكش تخار dak il-persuna l-istess mod. Ma sax taf daħħa. Għax issa il-ħin kollu tewden dik il-kelma li qaltlek dik fuqu jew fuqha. You are under witchcraft. U Pawlu fl-ewwel Korintin 6 u f'Galatin 5 iwissi bis-serjetà u għadu attenti Kristjani fuq dawn l-affarijiet. Għalhekk morru f'punt l-ewwel wieħed marriage naf. Tgħid li xejn ħadd ma saqsik. Jekk tgħid li xi ħaġa fuq il-pastor, jekk tgħid li xi ħaġa fuq il-Pastor Marjella, jekk tgħid li xi ħaġa fuq hija, fuq l-Apostlu, fuq il-Papa, fuq l-Isqof, naf li għaw dotrini folos, id-dotrini folos nistgħu nindirizzawhom, ma mhux il-persuna. Tgħid li xejn jekk inti mhux ħatgħid li xi ħaġa sabiħa. Għax missieri tas-sema mhux ħajġi jgħid li xi ħaġa fuqek, jekk missieri tas-sema, missieri jekk ħajkellimni fuqek dejjem xi ħaġa sabiħa jgħidli, mhux ħajġi gossip ja kontra tiegħek miegħi. Imma d-demonju mhux hekk jaħdem da? U ħafna Kristjani minn l-jom jgħat jaqdu l-Alla, imma tjaqdu l-Alla ta' din dinja. Amen? Grazzi Ġesu. U meta tiġi oppress, tibda tħossok ix-xitan jibda jġelek ħossok missek tistħi. Tibda tobod lilek innifsek. Kan nara jekk tħossok skomdu ta' tolli dejk, tolli xidejk. Pero kama minnkom, jew issa, jew għaddejtu minna, li kellkom self-hate, olli dejk. Kont tobot li l-għin nifsek, olli dejk. Tobot li l-għin nifsek, olli dejk. Do you know that's not from God? Do you know that's from hell? Meta inti tobot li l-għin nifsek, għalix taħseb inti għaw nis jaqtaw id-dajom, jisawtu li l-għum infusom. Għaw min jixrob l-alkohol, mux jixrob l-alkohol, għax jafu li jridu jweġġob l-infusom. That's demonic. U għaw min minnom jabba daw l-affajt u vera jiddispeċijom. Ma jafux kif ħajn ħelsu. Ma jafux kif ħajħorġu minn dan il-ċiklu. U dan il-pattern jibqa' għaddej. Umbagħad sfortunatament il-battalja tmur iktar fil-fond u l-Kristjaneżmu biss isir azzjonijiet tal-cover biss ta' barra. Għaliex? Għax ma għadux ħseb il-ponti l-oħra ta' qabel. U issa jekk inti tinsab din il-kategorija trid tiddilja ma' xem fil-fond. Tiddilja ma' xem fil-fond. Bl-Inglis, jew bil-Malti, mal-eruq. Xem mal-eruq, ma' d-diljajt magħhom. Għaw xuħut, għaw Kristjani, nies minn kull imkien, li għad għandhom ċertu ċikli għaliex hemm xi ħaġa li qatt ma ġiet acknowledged f'ħajjithom u indirizzata. Jista' jkun jistħu jitkellmu fuqha, jista' jkun ukoll ma' min xtaqu jitkellmu ma jridux jikellmuhom. Allora, it's never sorted, it's never solved. Għaliex taħseb il-mulej jgħidilna qabel ma tmur ibtella l-offerta tiegħek quddiem Alla, mur irranġa maħuk. Mur mhux jgħidlu just forgive, da, irranġa. Mur irranġa moħħtok. Mhux ejwa naħfrilha, jiena mhux naħfrilha bisedlek. Mur irranġa. Jekk tirranġa taf xi tfisser irviri, l-affarijiet suppost għandhom ikunu kif kienu fil-bidu qabel ma l-affarijiet farku. That's tough. Imma ħafna kollha jaqbżu għadi. U x-xitan namlu intuħ festa. Punt 5. Mamma mia, ħanaġġel ftit issa, ħanaġġel ftit. Stronghold, meta issa da kollu sar fortizza fik. It-tieni Korintin kapitlu 10 vers 4 u 5. Li hemm affarijiet, hemm patterns, ħsibijiet li saru f'ħajtek stronghold. Jekk intom ħdejja, bil-wifa, bro. Stronghold ġejja mill-kelma innafusa. Strong hold.
Ġifieri issa inti mhux ġast tentazzjoni, issa int maħtuf. Be free in Jesus' name. Maħtuf, l-għadu ħatfek. U hemm attakki kontra moħħok u ħsibijietek. Il-gideb kontinwament taħseb fuq dawk il-gideb. Kull ma anta dejt minnu l-gideb it-fesfis, il-weġġat, l-uġieħ, it-traumi. Issa simawni, daw saru kollha il-lenti tiegħek. Daw kollha saru l-lenti. Inti tara issa il-ħajja tara minn daw il-lenti kollha. Tista' tara l-affarijiet ċari issa bdew l-affarijiet kollha qudiemek. Inti tifhem issa tista' tkun Kristjan u tiġi mqarraq xorta? Għax issa din hija l-lenti li inti tara kollox minnu. Tinterpreta l-komplement ta' ħajtek. Jekk ikun hemm preach, għalija tgħid. Jekk ikun hemm programm ta' televiżjoni, da għalija tgħid. Jekk ikun hemm taqra fuq il-Bibja, għalija tgħid. Qabli vera jkun vera kollu għalik. U jiena nista' ngħidlek li kull preach li jiena nisma' kollu noħodhom għalija. Imma peress li hemm tant hemm feriti, tant hemm oppressjoni issa u infiltrazzjoni li issa inti tant tiġi sensittiv li għalkemm qed tuħu għalik kull darba ma tistax tirċievi xejn. Ma jistax jiġi. Bħalma oħt waħda riċenti għajtli di batlix videos iktar, għax jiena minix iktar parti minn River of Love. Issa dal-video ma kienx tiegħi, kien ta' predikatur mondjali tal-ġen. Għattela qalbi. Għattela menti hemm bżonn mela jekk ikun predikatur li huwa midluk biż-żejt Alla. U inti mela inti hemm bżonn tkun River of Love biex tisma' messaġġ. Inti għadek parti mill-ġisem ta' Kristu. Għax dan il-messaġġ m'għamlux River of Love, laqqas għar River of Love, minnu dan għamlu ġewwa l-Amerika u jiena battu ruxma ta' nies u hekk badet li l-imbirka. Imbirka. Miskina ma imbirka. Għam xur tħobb il-Alla, imma offenduta. Ovvja li offenduta. U għamlita ċara fil-messaġġ. U meta rispondejta bimħabba jena t-tella inti ma tekx parti mill-ġisem ta' Kristu. Għamilt li hands. Imma biex intom tinnotaw li kull ħaġa la ma ġietx iddiljata sew, il-moment li għafazlek il-buttuna ħat irrispondi skont dak li inta tara. Dak il-lenti. Li tista' tibgħat li l-preachers, il-preachings tal-preachers kollha. Mhux ħanarom għax mhux ħajkolli ċans, imma xi ħadd jabgħat li u mhux għax bil-forsi m'għadhomx River of Love, jew parti xi knisja oħra, ma jekk hu tajjeb nara, why not? Għaw nies li jibatu l-messagġi, li jipprovaw jibatu l-messagġi minn daw il-messagġi, xorta narom jekk ikolli ħin, I don't mind. Can you be humble enough that you can learn from every message? M'intix kapaċi tkun umli li tista' titgħallem minn kull messaġġ. Sew jekk hux qed jgħid għalik dirett, u għal jista' jgħid għazziju mhux xaqwa li jgħid il-kelma tal-Alla. M'intix kapaċi tirċievi minn dak. Għax issa dak ma nisimgħux iktar, għaliex għawa rifislek il-kallu. U għed tinterpreta kull ma tisma' minn dak il-kallu issa. Fejn l-maturità fi Kristu? Issa jgħid li nagħmlu l-unità ta'. Naħdmu għall-unità. L-unità mhux kelma ta'. Immaġina li l-mara jiena jgħidilha naħdmu l-unità. Mbagħad nagħmel li rrid u jitgħamel li trid. Taf kemm ħajkun unità. U l-Kristjani hekk ħafna. Iridu l-unità, ma kulħadd jaffeċ fuq xuxin u kulħadd jemmel li jrid. X'unità ta' sabiħa dik hu? I love you bro, but be real. I love that word. Be real. Kun reali. Weġġajtek? Sorry. Inti taf li weġġajtni wkoll. Sa xan għadun għamlu? Għadun la u għad weġġani, għax weġġajta, weġġatni. Qalbi, tiet ma tweġġax, ħan itlop il-mulej jihdok issa tbur il-ġenna. Simple as that. Sakemm tista' inti tmur dak kontra dak għal Ġesu, sakemm intom iddumu fuq din il-ħajja, ħajkolkom tribulazzjoni, ħajkolkom problemi, ħajkolkom sfidi, u dawn huma l-propja li jirrevelu x'tip ta' persuna int verament.
Meta jkollok it-test, turi kemm xi Kristjan int. Mela kulħadd meta everything praise the Lord, she preach dik pastor. Mid-dara ma tfissirx kallijiet biżejjed għal darb'oħra. Kemm hawn immaturi, ma kemm hawn maturità men. Halleluja. Allura mbagħad l-għadu jibda jballalek il-gideb tiegħu. Li ġelek taħseb li dan minn vera. Li inti vera qatt minn ħad inħeles. Li dan huwa d-destin tiegħek. Li qatt minn ħad toħroġ minn din il-ħaġa. Imma l-iskrittura tgħidlek le. Tista' toħroġ minn din il-ħaġa. Tista' tkun ħieles. Tista' taħseb differenti. Rumani kapitlu 11 vers 2. Tista' ġedded femtek bil-kelma tal-Alla. Hallelujah. What came in can go out. Ixini, dak li daħal jista' joħroġ. Amen. Thank you Jesus. Taqbel qatt mal-għadu, imma qbel dejjem ma xejt il-mulej fuqek. Grazzi Ġesu. Gloria lilek. Punt 6. Din hija waħda mill-ar. Once li issa infiltra, oppressa, x'għandek issa? Inti issa m'għadekx ħares lilek innifsek moll l-istess. Jiġifieri m'għadekx tara lilek innifsek l-istess. M'għadekx tara lilek innifsek kif jarak Alla. Jiġifieri inti issa qiegħed fi kriżi ta' identità. Jiġifieri biddillek l-identità tiegħek. M'għadekx dak li Alla sejjaħlek biex tkun. Għax m'intix taġixxi fl-identità li Alla ħalqek fiha. Nexxielu d-demonju jinfiltra b'tali mod, joppressak b'tali mod li issa inti anke kif taħseb fuq innifsek. L-identità tiegħek biddilta. Identity crisis, which I believe is one of the top number 1 or 2 problems in the world, including in the church. Kriżi ta' identità. Kriżi ta' identità. Problemi isiru inti. Il-failures issir minn inti. Il-feriti jisiru minn inti, mux issa xandek minn inti. Inti ssir il-ferita. Inti ssir il-failure. Inti ssir dak li inti fallut. Inti ssir dak li xi darba kont imma taqad ma tkun. Inti tispiċċa tidlejbilja lilek innifsek bħala wieħed fallut, imkisser, riġettat, ma jridukx, skwalifikat, ġejt tradut. Hekk tibda tara lilek innifsek f'kollox il-vittma. Ix saraqlek ix-xitan hawnhekk? Saraqlek identità tiegħek. U jekk saraqlek identità tiegħek, saraqlek id-destin tiegħek. Kulħadd jgħidha, jekk jisraqlek l-identità tiegħek, jisraqlek id-destin tiegħek, that's it. Tal-biża' men. Għax issa inti m'għadekx taralek innifsek kif jarak il-mulej. L-identità tiegħek ħanejdek aħwa. Ġosaja u Mikaja solidi u wilied il-mara tiegħi. L-identità tagħhom mhux huma tagħmlu infushom, jiena u Marjella tajnielhom l-identità. Sew naturali u fid-dar tagħna inkluż spiritwali. It-tfal tiegħi ma jafux jitfisser droga. Ningrazzja Alla ma jafux jitfisser pornografija. Ma jafux jitfisser qatt ma kienet parti mill-identità tagħhom di. L-identità tagħhom tajnielhom aħna. Ma jafux jitfisser tibza. X'ma jarawniex tibza. L-identità tagħhom tajnielhom aħna. L-identità tiegħek tajlek il-Messija. Tajlek Kristu. Tħallix ix-xitan jisraqilek. Amen. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Maħniex perfetti, maħniex familja perfetta. Sfidi u challenges għandna bħal kulħadd. Imma għandna Alla kbir. Għandna Alla ħaj. Halleluja. Grazzi Ġesu. Punt 7. Captivity. Skjaf. Xitan jipprova issar nexxilek iġibek skjaf. Għajlek aħwa.
Fl-iskrittura fit-tieni Timotju kapitlu 2, vers morru hemmhekk, vers 24. It-tieni Timotju, din hija skrittura li lili titla li ħafna s-spiritu tiegħi għax nara bosta Kristjani li jaqgħu taħt il-kategorija ta' dan. Nisimgħu xi tgħid. Daw Kristjani li spiċċaw saru skjavi tal-għadu u mingħajr ma jafu qed jagħmlu ridda tad-demonju minflok ir-ridda tal-Alla. It-tieni Timotju kapitlu 2 vers 24-25. 24. Minu għaddej tal-mulej, għaw xaħat għaddej tal-mulej għalidej, mela li għalija. Mandu xie għot jitlewem u jipalla fil-vojt u jitfa l-post fuq il-Facebook biex jipalla fil-vojt, jew jitpalla fil-vojt. Mandu jkun xlejju ma kulħad. Jinqala biex jallem bil-paċenzja kbira. Paċenzja kbira. Iwiddeb mux tajjar, iwiddeb ġiviri uj, għed tizbalja. U jemmek jurof. Aw jemmek għed tidneb. Iwiddeb bil-xlewa lil dawk li ma jaqblux miegħu. Dil-ġimgħa brother fil-mulej, forsi rajtu l-post fuq il-Facebook. Għalli ejdilhom is-segwaċi tiegħek. Segwaċi tiegħi. Ejdilhom jif u jgħidu l-ek apostlu. Ma tafx li 12 bis kien hemm apostli u li jridu jkunu mxew ma' Ġesu raw il-Ġesu. Għetlu għaziz. Għetlu titkellimx b'assumption. Fl-iskrittura hemm 12 l-apostlu tal-ħaruf. Mbagħad allura Pawlu flima waħda jaqgħod mhux wieħed bit-12. Barnaba fli wieħed jaqgħod mhux wieħed bit-12. Fl-iskrittura jissemmew madwar 22-24 apposti differenti, kategoriji differenti. Bħal ma waqfux il-pastors, ma waqfux l-allima, ma waqfux l-evangelisti, ekku kol fl-iskrittura tgħidlek li waqfu l-profeti u laqas l-apostli. Imma jiena mhux ħankun 13 apostlu tal-ħaruf. Dawk it-12 għala, dak il-bipa għala, dawk il-qualifications ħaduhom, imma għaw apostli ġenwini fid-dinja sal-lum il-ġurnata. Amen. U għatlu isma, għatlu, dażek, kellimtu biħlewa. Għatlu ma tassumix, għatlu murara skrittura, murara. Meta jina ġejt Malta, 20 sena ilu bdejna din il-Knisja bil-Grazja Talla, li tajt il-ġaħat pastor kienet tabu. Pastor ġaħbad. Issa l-lum pastor sajt komuni. Issa t-tissir komuni il-kelma apostle as well. And prophet. Għax il-poplu Talla la għadu jaħsebek, għet jinduna, għet nindunaw, kemm hawn nuqqas tarfin. Simple as that. Issa, mhix ħanejdu l-kulħadd ta' apostle żgur, u laqas ħanejt il-kulħadd pastor. Għax dawn mhumiex titli, dawn huma diskrezzjonijiet, description tax-xogħol li tagħmel. Amen. Amen. Thank you Jesus. Just a side note. Iwiddeb bil-ħlewa lil dawk li ma jaqblux miegħu. Milek xi ħadd jisaqsik kellimhom bil-ħlewa. Għallimhom il-kelma. U huwa opportunità ippostja l-videos, ħalli iduru madwar Malta għawdex. Għandu minn Alla jagħtihom indima u hekk jarfu l-verità u jiġu f'sensihom. X'jagħmlu jiġu f'sensihom għaliex? U jeħilsu mix-xbik tax-xitan li kien qabadhom taħt idejh biex jagħmlu rida tiegħu. Daw Kristjani ta' taħsbu li għaw Kristjani li minar ma jafu għavoli għandhom dbissima u jgħidu praise the Lord u jitkelmu bil-lingwi laqqas jafu li għat jgħamlu rida ta' demonju. Rebellioni għaw waħda minnom blaktar ma ta' salut. Imma mux ħajdu li kif għandak raġun. Għax il-problema ta' ġizen ta' Kristu hija waħda biss. Kulħadd għandu raġun. Dik biss hija problema. Mhux ovvja li hawn Kristjani li huma maħtufa mid-demonju 1000% u naf xi wħud minnhom. Ma mhux ħajaċċettaw għajk tmur tgħidilhom. Għaw xi titgħamel? Titlob għalihom? U forsi jekk tiġi l-opportunità tkellimhom bil-ħlewa u bil-verità. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. It-tmien puntu nifqgħu.
distrazzjoni, ix-xitan ma jiġix biex jinfiltra biss, jiġi biex jifarrak. Jiġi biex jifarrak. U għalhekk l-għadu jiġi biex jisraqlek il-konfidenza, jisraqlek il-paċi, jisraqlek il-skop ta' ħajtek, jisraqlek il-testimonjanza, il-żwieġ il-ulidek, jisraqlek iż-żmien li inti tant ħdimt biex iwaqqalek kollox. Kemm ilek tistudja, kemm ilek taħdem għal-mulej, jipprova jkisser dak kollu li Alla bena fik. Tispiċċa tiġi eżawst, għajjien. ħossok li isek tlift is-sejħa tiegħek. Ħantikom nassigurakom. Illum li inti tara dal-messaġġ u tgħid li forsi llum qiegħed jiena strada stretta nipprostitwixxi n-nisa. U kont niġi river of love, għalija tort wisq issa daqshekk. Ħanejdlek illum, is-sejħa li Alla għandu għalik għadem. Ma tliftix. Temmix id-demonju. X'in trid tista' tħalli dik il-ħajja u terġa' taqbad dak li inti ħallit warajk. U terġa' tqum u tkompli fejn ħallit ma' Ġesu Kristu. Għax wans li Alla jaħfillek, daqshekk ma jibqax iżomm id-dub kontra tiegħek. Ma tliftix is-sejħa għażiż. Ma tlift l-ebda sejħa, l-mulejla waħda la sajjaħlek, Alla mhux ħajreġettak, tista' tmur, tista' tagħmel x'għamilt. Mhux ħajreġett, kull m'għandek tagħmel, tummilja ruħek u tindem, that's all. U terġa' tkompli minn fejn ħallejk. Amen. Grazzi Ġesu. Il-lejla din hija kelma ta' koraġġ għalikom. Hemm tama f'Ġesu Kristu. Għaddejt minn xi għaddejt, f'liema livell inti lejla tħossok wieħed minn dawn il-livelli. Ġesu huwa dak li jtik it-tama. Ġesu huwa dak li jerġa' jirrestawra x-xbija tiegħek fi Kristu. Ġesu dak li jerġa' jtik il-kuraġġ u s-saħħa biex tqum u twettaq il-pjan li Alla għandu għalik. Halleluja. Glorja li jekk mole qaddis. Fil-ktib ta' Luqa kapitlu 8 vers 26 sa 39 kien hemm wieħed hemm xajtan ta' Gadarins. U l-Bibja tgħidlek li l-poplu kollu dak ir-raħal kien jibżgħu minnu u ħadd minnhom ma rnexxielhom jorbtuh għax kien qaċċet il-ktajjen, kien qaċċet l-irbit kollu. Ma meta ġie Ġesu, l-Bibja tgħidlek ħelsu, keċċilu x-xjaten kollha minn ġo fih. U l-Bibja tgħidlek u sabuh moħħu f'postu. Restaurat. U believe it or not, il-poplu ta' ignorant li kien iktar beżaw meta rawh ir-restawrat meta milli kien imxajten. Ara l-bniedem kif inhu. Meta ral xi ħadd infejjaq bħalma jgħidu hawnhekk. Meta kemm jaqalaw lili fuq il-Facebook. Tiqafx, thank you, grazzi tal-attenzjoni. Halleluja. Imma meta naraw impoġġu xi video għax xi ħadd fiq, xi ħadd ra, xi ħadd sema'. Qed iġġennu għama. Tanafti, fiqu u inta tgħidlu qed inġennu. Int moħħok il-fatt li titkellem hekk huwa maħtuf mix-xitan. U mhux ħan nirrispondik, ħan nitlab għalik. Mhux ħafna talba waħda biżejjed, eżid. Għax għandi x'nagħmel. Hallelujah. Thank you, Jesus. Galatin kapitlu 5:1, Ġwanni 8:36. Ġesu jgħid, jekk Ġesu ġie f'ħajtek, meta inti ddur lejn Kristu, Ġesu jaħilsek minn dak kollha. Ibiddillek femitek, itik ħsibijiet ġodda, itik moħħ ġdid, itik tama ġdida. Dak li x-xitan seraqlek il-mulej raddulek għal 7 darbiet oħra. Halleluja, mhux għal 100 darba oħra. Xi tagħmel imma? Issejjaħ l-isem ta' Ġesu. U forsi inti tgħidlina diġà Kristjan, diġà sejjaħt il-Ġesu, immissa tindirizza l-Ġesu u titlob speċifikament fejn inti tħossok ġejt oppressat, fejn inti tħossok ġejt invadut bil-għadu, bil-ħsibiet tiegħu. U kull livell li inti ftaħtlu, Alla jirriversjah bil-qawwa u l-awtorità li tak fi Kristu Ġesu. Di mhix kwistjoni ta' reliġjon, mhix kwistjoni ta' kemm inti kapaċi inti b'saħħtek fik innifsek, jew kemm għandek doni,
imma permezz tal-verità, permezz tal-obbedjenza u talb fil-xogħol perfett, lest, komplut fuq is-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Alleluja! Ħan nispiċċaw b'din l-iskrittura, Romani 8. Ħadtu pjaċir aħwa? Romani 8, aqraw flimkien minn vers 35. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? X'għamilt? Min xi xaddejt? X'ħawat? Xi froġa għamilt? X'marda għaddejt minna? X'tip ta' oppressjoni diabolika kellek f'ħajtek? Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, il-era, it-tiġrib ix-xabla, bħalma huwa miktub minħabba fik jum kollu jikkundannawna għal-mewt, jodduna bħal naġa l-qatla. Ma f'dan kollu aħna aktar minn rabbiħa. Kulħadd jgħid jien aktar minn rabbiħ. F'dan kollu permezzu bis-saħħa ta' dak li ħabni. Għax jiżgur li l-mewt, l-ħajja, l-anġel, l-qawmiet, l-żmien tassa u laqas ġej, l-setat, l-oli u lanqas il-font u ebda ħliqa oħra ma jistaw għati firduna mill-imħabba tal-Alla li daret fi Kristu Ġesu Sejdna. Għamilt x'għamilt? Għaddejt minn xiex għaddejt. Ma tamx differenza f'liema livell tħossok minn dawn il-seba' livelli li semmejna. Li inti kont imqarraq biħsibijiet. Ħassejtek kont infiltrat mill-għadu. Fejn inti ġejt makus. Fejn inti ġejt afflicted bl-Inglis. Fejn inti ġejt mbagħad oppressat u l-għadu beda joppressak. Fejn issa ħajtek saret tan diffiċli fejn tħossok kont marbut. Punt 5 strongholds. Punt 6 fejn wasalt inkluż anke l-identità tiegħek ġiet distrutta u mkissra. Punt 7 fejn inti issa taf li spiċċajt skjaf. Punt 8 distruzzjoni, ħajtek ġiet kompletament distrutta. Hemm tam għalik Ġesu Kristu. Ġesu Kristu. M'hemm l-ebda differenza f'liema livell tinsab, jew anke dejthom kollha l-livelli kollha anke fl-aħħar waħda minnhom. Tgħid li pastor jiena nħossni skjaf. Jiena ħajti ġiet distrutta. Il-mulej ħilsek. Il-mulej ħilsek. Però kun sinċir mal-mulej. Kulħadd iqum bil-wifqa. U hemm baxra rasna. Għaw xi ħadd illejla li appostu, pastor, dil-kelma kelli bżonn nismaħħa għal-idejk. Ħalla li grazzi Ġesu. Kollha kemm aħna. Ħanejdek di pretkajta għalija. Number 1, kull pretka nipretka għalija. Mhux ovvja, mela ix-xef li jsajjar mhux anke hu stess irid jikol mit-tisjir li jkun għamel. Amen. Jekk dil-persuna hija inti, ħajtlob għalik il-lejla. Poġġi idejk fuq qalbek u poġġi waħda qalbek idejk fuq moħħok. Bħala ġist simboliku, profetiku. Ħanitlob għalik issa stess. Halleluja. Isma' dal-kliem li ħanejdlek. Qatt taqbel mal-għadu. Jagħmel x'jagħmel, jgħidlek, x'fesfis jiġi jfesfislek qatt taqbel mal-għadu. Number 2. Tħallix l-għadu jkollu l-ebda tip ta' aċċess fil-ħajja tiegħek. Fiżiku, spiritwali, jekkux fl-ikel, jekkux fil-vizzijiet, jekkux fil-ħruġ, jekkux dak li tisma' jew tara. U l-gideb tal-għadu irriġettaħ. Tħallix il-gideb li l-għadu fisfislek ma jiġu sfidati. Jiġifieri sfida kisser u ndirizza l-gideb tal-għadu. Il-gideb jista' jkun fuq saħħtek. Forsi xi ħadd qallek inti dejjem ħatibqa'. Lil diloħt, it-tobba, l-aħjar wieħed f'Malta qalla m'hemmx fejn għalik. Ġiet River of Love, kellna healing service, il-qaddej tal-mulej talab lil-mara fiqet. Meta l-bniedem jgħidlek hekk ħatibqa' dur lejl mulej lum, smajtux qal mulej. Smajtux qal mulej da. Da qal li hekk ħanibqa'
ما دام من عليه يوم من عليه الله يوم الله هانا يدك تيهبي هم فكر حاجة لكن هاليا في دين مولاي أسكون تالا تياي منيش هنبقى هيك أش ميش الردة تياي تالا لينا نبقى أوبرس نبقى ديبرس نبقى امكسر في حياتي نبقى مبزة نبقى مريض لا ميش الردة تال مسير شنتم تعرفوا رفلا هيوا هاللويا غراس المولاي غلوريا المولاي بسك تجين تقول عنسي احنا مش اشترف رفلا عشان خنا تجسد كريستو هاللويا آمين اطلب الطلبة ورايا من قلبك ورايا أو شغلت الليلة عندك بزون تعمل الأول باس باللي تعطي حياتك الجسم مش دول الواديت اللي الله ويات ومال وليده جسو يقول لك بني ما يتولش من جديد ما يستشير السلطة الله تتولد من جديد الأول تتعرف لجسو وسيدو السلفاتور دياك ده أنا عملته في حياتك أنت سويك أنتش بريزنتي فوق اليوتيوب فيسبوك أو تلفزيوني يا كنت دلهم من أول ضربة تتعمل دجاجاني على حياتك بيش جسو يصير سيدك والسلفاتور تحياتك كل يديك يسستس كل يديك أو شغات لأن أول ضربة تشيت حياتك الكريستو كل يديك يسستس Grazie Gesù. من كتر. Grazie مولاي. Da quale alle tue ideikom, io supposto alle tue ideikom e due talba ورايا. وأيضا من قلبك في السرة أيضا من فمك. اللي مسا قديس. Grazie te بنك جسو. Grazie te الكلمة قديسة تياك. Salvani مولاي. مولاي باللبدا موت ما ينستا نسالفا ليل نفسي. جسو. permezz tal-grazzja tiegħek biss li jiena nista' nkun salv, mifdi, meħlus minn kull skema tal-għadu, il-gideb tal-għadu, l-oppressjoni tal-għadu. Permezz tad-dem qaddis tiegħek, permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek mulej. Li jiena nemmen din il-verità. Ġessu, ejja f'ħajti, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, salvani u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Millum il-qoddim użani għal-glorja tijak. Illum bil-qawwa ta' Ġesu Kristu niddikjara li jiena tijak mulej. Imbulet minn ġdid bl-Ispiritu Santu. U bil-qawwa tijak irid ngħix għalik. Millum il-qoddim f'isem Ġesu Kristu. Amen. Issa kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek. Mulej qaddis. Fuq bażi tal-kelma li jiena għadni kif smajt. Naraf mulej l-istrateġiji tal-għadu. Bil-gideb, dak li nisma, dak li nara, it-fesfis, il-gossip, iqteħ il-qalb, l-oppressjoni, l-infiltrazzjonijiet, il-weġġat, il-feriti mulej fil-qalb tijaj, il-bizat, dak li ġej mill-bnidem. Mulej naraf li daw kollha jistgħu jiġu imkistra u mġarfa bil-qawwa tas-salib ta' Kristu. Bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, bil-qawwa ta' dak id-dem glorjuż ta' Ġesu. Mulej qadis. Illum aħsil li ħsibieti, moħħi, aħsil li qalbi. Mulej invadini bl-Ispiritu Santu. Mulej kisser minn fuq ħajti il-gideb li jiena ħallejt jidħol f'qalbi, inkluż fuq in-nifsi. Mulej millum il-qoddim niddikjara li jien dak kollu li tajt int li jien. Jien kapaċi għal dak li tajt int li jien kapaċi. Jien għandi dak li inti tajt int li jien għandi. Mulej nieħu awtorità fuq kull biża, oppressjoni, mart, viruses, komplikazzjonijiet fis-saħħa. Nieħu awtorità fuq kull forma ta' tieħ il-qalb. Nieħu awtorità fuq kull forma ta' konfużjoni, biżat, intimidazzjoni. Nieħu awtorità fuq kull forma ta' frustrazzjoni. Mulej qaddis li l-għadu ġab f'ħajti. Bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazaret. Inkisser u nġarraf. Inġib fix-xejn dawn l-affarijiet kollha li l-għadu daħħal f'ħajti f'isem Ġesu Kristu. Nikxef
fil-bera il-gideb tal-għadu. Mulej, grazzi li jina mbirek u mux bisħut. Jien ir-ras u mux id-demb. Jien maħfur bid-dem ta' Kristu u mux ikkundannat. Mem lebda ktar kundanna li hija mulej qaddis, għaliex int ħadd il-kundanna kollha li hija mulej. Millum il-qoddim ma nimxiex iktar bil-biża. Kull spiritu ta' biża, kull spiritu ta' intimidazzjoni, kull spiritu ta' mart, kull spiritu ta' addiction, kull spiritu pervers u mniġġes, nirrinunċjom u nkeċċjom il-barra minn ħajti fis-sem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Mhux bis-saħħa tiegħi, ma bis-saħħa ta' dak li fdini, mitalija u salvani l-isem ta' Ġesu Kristu. Mulej millum il-qudiem għatini s-saħħa biex ngħix għalik. U jekk naqa' erfani mulej. Mulej qaddis ħankompli nimxi l-qudiem. Mulej inti taf min jien, tafni perfettament inside out. U inti xorta ħabbejtni, xorta għażiltni. Mulej qaddis kull gidba tal-għadu li x-xitan prova jbellali u li it-tollerajt f'ħajti tinkixef, tiġġarraf u tiġi fi xejn minn fuq ħajti. Mulej dak li l-għadu l-ġel ninemmen li mux ħar nexxili, li r-relazzjoni tijaj mux ħajġi arranġati, li żwieġ tijaj mux ħajġi restaurat, li il-biznis tijaj ħajfalli, li l-tfal tijaj mux ħajduru lej il-mulej. Kull kidba li x-xitan fesfis li f'widnejja mulej nirreġetta. Ma naqbilx ma dak li jgħidu l-għadu. Imma f'isem Ġesu Kristu il-kontra jseħħ. Il-familja tiegħi kollha taqdi lill-mulej. U lidi kollha jaqdu lill-mulej. Iż-żwieġ tiegħi huwa mbirek. Mulej il-business tiegħi huwa mbirek. Saħħti hija mbirka. Il-mart huwa illegali f'ħajti. Il-marda, kull uġieħ, kull virus ma jistax jibqa' ġewwa fija għaliex permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu jiena ġejt infejja. Kull komplikazzjoni f'ġismi minix ħanibqa' ngħix biha din ħajkollha titlaq minn ġovija fis-sem Ġesu Kristu. Mulej skarsezza u povertà mhijiex iktar parti mill-porzjon tiegħi. Grazzi mulej li jiena ngawdi l-barka tiegħek u prosperità u abbundanza biex ikolli l-bżonijiet kollha ta' ħajti mill-ħuqa u nkun ta' barka s-saltna tiegħek. Millum il-qoddim jiena mulej mifdi bid-dem ta' Kristu u dak kollu li jgħid Kristu biss fuqi huwa vera u reali. Għal glorja tiegħek missir fis-sem Ġesu Kristu. Amen, amen, halleluja! Amen, amen. Halleluja. Halleluja. Kulħadd jolli dejla l-mulej. Grazzi Ġesu. Kun infaħar ismek mulej. Mulej qaddis. Il-ħinina tiegħek hija kbira. Inti qatt ma tirreġetta l-poplu tiegħek mulej. Għal-kemm il-poplu tiegħek kemm il-darba. Bemilna, ħsibijietna u klimna reġettajna lilek. Però inti qatt ma tirreġetta lilna mulej. Meta aħna konna dajfa, inti tibqa' b'saħħtek. Meta aħna nqasna fil-fidi tagħna, inti tibqa' fid-din lejna. Abba missier. Lejla l-barka tiegħek tibqa' fuq il-poplu kollu tiegħek, daw preżenti u daw kollha li tisegwu. Mulej, fejn ix-xitan fesfes u ġab il-biża u ġab il-gideb tiegħu jinkixef u jiġġarraf l-iskemi kollha tad-demonju. Mulej grazzi ta' saħħa fejqan qed taħdem fil-poplu kollu tiegħek issa stess preżenti. Mulej jekk hemm xi ħadd minnkom għandkom bżonn il-fejqan issa stess, sew preżenti u sew fuq online, YouTube. Poġġi jdek fejn għandek bżonn il-fejqan. Ixini, anke jekk mort il-professuri kollha tad-dinja. Anke jekk provaw il-mediċini kollha tad-dinja. Alla tagħna huwa tajjeb, fidil u ħanin. Mulej, inti għala tajjeb, missir tajjeb. Il-lulidi li jiena nħobb ma nista' nagħmilhom qatt deni aħseb wara int li int perfett. Inħobb kemm inħobb il-lulidi minix les li nagħti l-ebda wieħed minnhom għal ħadd ieħor. Però int mulej ħabbejt il-libnek u fl-istess ħin tajtu għalina.
U bħalma tgħid l-Iskrittura, jekk inti tajtna lill-ibnek kemm aktar ittina kollox miegħu b'xejn. Halleluja. Għalhekk mulej nieħu awtorità fuq kull mart, oppressjoni, saħħtiet, mammulijiet, gidbiet. Mulej tala għadu li ġab kontra l-poplu tiegħek. Inkissirhom issa stess. Nirrilisja l-qawwa tal-Ispirtu Alla fuqek għal fejqan totali. Anka biżat, anka ġen tal-moħħ, anke qalulek li inti għandek mart mentali. Fisem Kristu nkissira dik il-gidba. Inkissira dik il-gidba. Mhux qed ngħidlek li mhux vera li kellek, imma fisem Kristu ma taqbilx magħha li inti ħajkollok tgħixek. Għaxen fejqan għalik ukoll. Fisem Ġesu Kristu. Għalhekk bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu, hekk kif inti tpoġġi jdejk fuqek innifsek, kun infejjaq. Kun infejjaq. Din hija rrieda Alla għalik, mhux jgħidu wedek jien, x'wedek Kristu. Halleluja. Ibda ċaqla lilek innifsek. Halleluja. Grazzi mulej li inti tixrinkja kull tumur, kull ċesta tixrinkja. Mulej problemi fil-joints li tfejjaqhom mulej Ġesu. Grazzi tal-fejqana taħdem tiegħek issa stess. Grazzi. Għax inti Alla li tfejjaq. Inti Alla li tfejjaq. Inti Alla li teħles. Grazzi mulej. Lilek kull glorja u tifħir. Mhux bis-saħħa tagħna, jew bis-saħħa tiegħi, ma bis-saħħa tiegħek mulej. Amen, amen, amen. Waqt li nkantaw nfaħru l-mulej, iċċekkja jekk nifsek in the meantime. Go ahead, let's worship the Lord together. Hallelujah. Look what the Lord. See what the Lord has done. Hallelujah. Can you see what the Lord has done? What we've waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. Hallelujah. Can you see what the Lord has done? What we've been praying for, He has brought it to pass. Oh, see what the Lord has Thank you, Jesus. done. Hallelujah. Il-mulej, ibirikom. Grazzja tal-mulej missi qaddis kum ma'kom. L-imħabba tal-missiet kum ma'kom. Grazzja sazina Ġesu Kristu. U il-koinonija u x-xirka tal-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-kol. Fissem Ġesu Kristu. Amen, amen, amen. Għatu ċebxiba kbira il-mulej. Hallelujah. Grazzi mulej. Narawkom għada fil-ħodu. Hallelujah. God bless you, YouTube. Facebook. Nfakkarkom il-lejla għanna l-birthday cake saħwa kama ejjew kulluhom. See what the Lord